Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil reġa' attakka bl-aħraġ il-proġett tal-enerġija li wassal għal roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Għal darba 2-3 waqt kollegament telefoniku reġa' qal li m'għandniex bżonn l-impjant il-ġdid li se jaħdem bil-gass. Fil-fatt meta kienet iwieġeb mistoqsijiet li nkitbu għall-preżentatriċi, Simon Busuttil qal li t-tanker li se jġib il-gass għall-impjant tal-gass u jelimina l-użu tal-heavy fuel oil huwa vendikazzjoni. Reġa' qal li t-tanker huwa permanenti anke jekk huwa temporanju u jitlaq la darba jitlesta l-pipeline tal-gass. Fl-istess kollegament reġa' ftaħar bil-power station tal-BWSC, power station li taħdem bl-iktar żejt li niġġes. Fuq kollox iddeskriva l-proġett tal-enerġija bħala monument ta' korruzzjoni. Fil-programm tkellem ukoll dwar att allegazzjonijiet li ilu jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Akkużi ta' korruzzjoni istituzzjonalizzata li sa issa ma kinux ipprovati. B'reazzjoni għal dan l-intervent ta' Busuttil il-Partit Laburista qal Simon Busuttil is a politically broken leader playing a broken record.